Proġett li ta' bixra ġdida li triq il-ferrovija l-qadima f'Ħalbalzan bis-saħħa tal-Kunsill Lokali ta' Ħalbalzan wara inizjattiva ta' tħawwil tas-siġar bil-għan li tittejjeb il-kwalità tal-lokalità. It-triq saret mill-ġdid taħt lid tal-Infrastructure Malta b'ħidma konġunta mal-Kunsill Lokali li ħareġ bl-inizjattiva unika sabiex mhux biss jissalvagwardja s-siġar li diġà kien hemm fit-triq, iżda biex ukoll jitħawlu siġar ġodda illi jtejbu l-kwalità tal-ħajja tar-residenti. Tul il-proġett li ma ħax fit-tul, il-Kunsill Lokali ta' priorità lis-sigurtà tar-residenti kif ukoll kien ċert li jżomm l-indafa fit-triq sabiex jiġi minimizzat għal kollox l-inkonvenjent għal dawk ir-residenti affettwati. Net News mar fuq il-post fejn tkellem ma' Ian Spiteri, is-sindku ta' Ħalbalzan, li spjega t-titjib li sar f'din it-triq. Kif qed taraw it-triq issa tinsab lesta bir-road markings kollox, xogħol sar tajjeb ħafna, xogħol sar fi żmien qasir. Il-Kunsill Lokali ta' Ħalbalzan ingħaqad ma' diversi lokalitajiet oħra li qed jaħdmu favur l-ambjent, anke jekk hemm bżonn li jsir xi żvilupp. B'hekk qed jitwassal messaġġ li fi proġetti bħal dawn mhix għażla bejn żvilupp u l-ambjent, iżda jekk wieħed jippjana sew jista' jiżviluppa l-infrastruttura tal-post u fl-istess ħin isaħħaħ l-element ambjentali. Sfortunatament fl-istess lokalità ħafna residenti jinsabu taħt inkonvenjenza kbira minħabba d-dewmien fil-proġett tal-Infrastructure Malta fi triq il-wied. Is-sindku appella biex titlesta kemm jista' jkun malajr din it-triq ħalli bekk it-triq tkun tista' terġa' tingħata lura lir-residenti.